Ta'kom. U qed nitkellmu dwar it-toroq ma għandna żewġ mistiedna l-Adrian kif ukoll il-Francis li magħhom ser nitkellmu dwar dan il-każ. Insomma naħseb kien evidenti mill-ewwel għaliex dirett bdejna naraw sitwazzjonijiet li jseħħu fit-toroq Maltin. L-odwa tajba lilkom. Bonġu, l-odwa tajba, grazzi tal-li għajtna l-lum għal-programm. U kif konta tajt inti Quentin, sfortunatament it-toroq tagħna jitfgħu sitwazzjonijiet differenti ta' kuljum, ġifieri, u għalhekk fl-aħħar mill-aħħar kull sewwieq u kull min juża toroq qed joqgħod attent u jitfa' daqsxejn moħħu hemmhekk. Kull rispett kull min għandu xi forma ta' annimal partikolari u partikolarment iżwiemel imma li taqsam mit-triq dolodu. Fil-triq bħal dik illi sa sareb xi tliet karreġġjati. Sfortunatament, jew fortunatament ġifieri hemm liġi wkoll li tajt illi ma tistax tuża ċertu annimali speċjalment żwiemel f'ċertu toroq arterjali f'ċertu ħinijiet tal-ġurnata. Però jien nitkellmu ftit fuq sewqan ħażin, x'tagħmlu li l-ikbar problema li qed jikkawża dan it-tip ta' sewqana? Sfortunatament innuqqas ta' disċiplina, kulħadd jaħseb għal rasu, kulħadd iktar marġel minn ħadd ieħor, tajjeb. Fl-aħħar mill-aħħar naħseb l-iktar ħaġa importanti hi li nkunu responsabbli għas-sewqan tagħna, tajjeb, għaliex fl-aħħar mill-aħħar maħniex qegħdin weħedna fit-toroq hemm ħadd ieħor magħna u aħna nistgħu nkunu kawża ta' inċident. Ġifieri kulħadd irid jitfa' daqsxejn moħħu hemmhekk, ġifieri għax kulħadd jixtieq jasal mill-aktar fis possibbli fid-destinazzjoni tiegħu, però toroq huma konġestjonati, ġifieri numru ta' vetturi li hawn fit-toroq qed dejjem jiżdied minn sena l-oħra u allura tajjeb illi kulħadd jieħu daqsxejn ta' prekazzjonijiet u jsuq b'attenzjoni. Adrian, f'intervista riċenti li kellek tkellimt dwar dawn l-hekk imsejħa dashcams, ġifieri daw il-kameras li jitwaħħlu fuq id-dashboard u tiffilmja l-vjaġġ tiegħek. Inti għaddejt messaġġ li tħoss li dawn jistgħu jkunu soluzzjoni għal triq il-qoddim. Ġifieri pratikament iffilmja u mbagħad kif jgħidu bl-Ingliż name and chain. Iva, aħna bħala assoċjazzjoni il-Motor Insurance Association nemnu illi il-pulizija tajjeb li huma qegħdin hemmhekk, il-pulizija u l-wardens qegħdin hemmhekk biex iħarsu s-sigurtà tajjeb u jaraw illi kull min isuq qed isuq skont ir-regoli ma jistgħux ikunu kullum kien. Tajjeb il-pulizija għandhom ir-riżorsi limitati tagħhom u li qed nissuġġerixxu illi nitfgħu ir-responsabilità wkoll fuq kull sewwieq għax fl-aħħar mill-aħħar li jkollok parajnejn oħra fit-triq illi qed ħares u tirrapporta l-ħażin li jista' jsir jgħin biex is-sigurtà fit-toroq tkompli titjib, tajjeb, maħniex qegħdin ngħidu illi kulħadd joqgħod jispija fuq ħadd ieħor, tajjeb għaliex fl-aħħar mill-aħħar mhux dak l-iskop, imma l-iskop hu illi dak il-parajnej żejda biex jekk jara xi ħaġa ħażina ikunu minn ta' qudiem biex jirrapporta dak il-każ u jgħin il-pulizija biex fl-aħħar mill-aħħar jieħdu l-azzjoni, jieħdu l-passi neċessarji tajjeb biex min għamel il-ħażin jitressa l-qorti jekk hemm bżonn. Dak jista' jseħħ. Fil-fatt riċentament, ġifieri jekk nissi jesbal f'dawn l-aħħar xhur, ġifieri kien hemm każijiet fejn nies indunaw b'ċertu sewqan irresponsabbli tajjeb ta' ċertu individwi anki b'vetturi kbar irrapportawhom tellawhom fuq ċertu social media u l-pulizija ġixxiet. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk persuna ssuq b'mod irresponsabbli li jista' jkun taħsara jew inkella ta' periklu għal ħadd ieħor għaliex m'għandix taġixxi. Messaġġ bħal dan huwa ftit qiebes meta tikkonsidrah mhux għaliex tinstalla dashcam jew le, imma hemm riperkussjonijiet oħra qed nitkellmu fuq data protection, nitkellmu fuq il-mod ta' kif wieħed għandu jaġixxi b'dak il-filmat x'għandu jagħmel b'dak il-filmat. Li bħala assoċjazzjoni tgħaddu messaġġ daqshekk qiebes ma tħossux li hemm ċertu responsabilità wara jgħid milli tajt isma' kulħadd jinstalla dashcam, anzi mortu pass-soltre qegħdin tgħidu illi il-proċess li persuna tinstalla dashcam għandu jkun ukoll formalizzat. Iva, u fil-fatt għalhekk qed immorru pass-soltre qegħdin ngħidu għandu jkun formalizzat. L-ewwel l-użu ta' dashcam qiegħed hemmhekk biex jista' jsservi għal żewġ skopijiet. Number one biex tirrapporta sewqan irresponsabbli fit-triq. L-użu ta' dashcam jista' jkun hemm qiegħed ukoll hemmhekk ukoll biex inti tgħin lilek innifsek f'każu ta' claim ġifieri ma' insurance company. Tajjeb ġifieri li inti tipprova li dak ta' qudiemek daħal fik mhux inti tħallġu fih, tajjeb, u dawn il-każijiet sfortunatament nisimgħu dwarhom. U forsi sieħbi Francis se jitkellem iktar mill-lat ta' insurance. Però aħna qegħdin ninsostnu li tajjeb li llum il-ġurnata bit-teknoloġija li hemm nużawha din it-teknoloġija ngħinu fejn nistgħu. Però mhux il-każ li inti taqbad u tiffilmja tajjeb u titfa' fuq social media biex kulħadd joqgħod jispekula u jitkellem fuq dak u fuq l-ieħor, imma għandu jkun hemm channel formalizzati, ġifieri li inti
tapplodja l-film tiegħek l-għonet li ġej minn dashcam, mhux bluzu tal-mobile għax inkella Inkollu qegħdin niffaċilitaw l-użu tal-mobile meta fil-fatt l-użu tal-mobile huwa tajjeb ipprojbit. Allura li jiġi minn dashcam li huwa mwaħħal b'mod fiss mal-windscreen, tajjeb, u li inti titfgħu fuq sit li l-aċċess għalih ikun ristrett. U ristrett għal min? Għall-awtoritajiet. Tajjeb biex ma noqdux biex bil-Malti tkun xi ħaġa serja, mhux xi ħaġa fejn kulħadd jista' jitkellem u jispekola għax ra lil dak u ra lil ieħor. Però xi ħaġa li l-aċċess għaliha jkollha biss il-pulizija għalfejn biex il-pulizija tkun tista' taġixxi tuża bħala evidenza. Ma kienx jippreżenti fuq il-post, però xi ħadd uploadja immaġini, uploadja film tajjeb ikun lest illi jekk hemm bżonn jiffirma lih dak il-film illi huwa film tiegħu tajjeb u lest jekk hemm bżonn il-pulizija jagħti l-evidenza kollha neċessarja biex jgħin il-pulizija u l-pulizija tkun tista' tipproċedi għalih. Din hija sistema li barra minn Malta qed taħdem u qed taħdem sew. Jekk naraw pereżempju xi fl-Ingilterra, ġifieri l-Ingilterra fejn bdieta jekk min issejjer żball f'Wales, illum il-ġurnata ħafna mid-distretti madwar l-Ingilterra qegħdin jagħmlu użu minn din is-sistema. U hija sistema mħadma ironikament minn kumpanija privata. Tajjeb, kumpanija li tbieħ id-dashcams, ġifieri għandha interess illi tillonċja din is-sistema, però il-mod kif ħadmita b'mod ristrett, ġifieri mhijiex qed tħalli l-aċċess għal kulħadd. Once li inti għandek film, innotajt xi ħaġa irregolari fit-toroq, tajjeb, u tellajt dan il-film m'għandu aċċess għal ħadd iktar għalih ħlief l-awtoritajiet konċernati, speċjalment il-pulizija. Francis, minnaħa ta' insurance, x'inhi l-opinjoni tagħkom dwar dan l-apparat? Kif qed isemmi Adrian aħna insegwu x'kun qed jiġi f'pajjiżi oħra. U fl-Ingilterra id-dashcams qed isiru ħafna iktar popolari minn qatt qabel u għandek kumpaniji tal-insurance li qed jippromuovu l-użu tagħhom. Kif semma Adrian il-vantaġġ prinċipali mill-att ta' assigurazzjoni huwa illi jekk ikun hemm inċident ta' traffiku u jkun hemm verżjonijiet differenti u di xi ħaġa li tiġri ta' spiss, għandek evidenza fuq filmat illi tista' tuża biex tiddetermina ta' minnu t-tort. Tajba wkoll u naħseb kien hemm xi filmat li jurejna anke naqra qabel f'sitwazzjonijiet fejn jkun hemm attentat ta' frodi. Ikollok xi ħadd illi ta' pars intlaqat minn vettura biex jagħmel claim u jirbaħ kompens tal-li weġġa' u jkunu falsifikati dal-każijiet, mhux biss jiġifieri kif rajna fil-filmat xi ħadd li jaqa' fuq bonnet ta' parsi weġġa'. Ħawma ftit hawnhekk għalli ejja naraw il-filmat sħiħ. Il-filmat meta tarah iġelek taħseb. Ħa naraw it-tieni wieħed għandna verżjoni oħra ta' sitwazzjoni li qed titkellem dwarha inti. Ejja narawha malajr. Mela hawnhekk b'mod indikattiv qegħdin naraw dan il-van li waqaf ċobtu apposta sabiex ovvjament il-karozza li qed issuq fuq hemm installata il-kamera taħbad immedjatament ġo fiha, ovvjament hawnhekk qegħdin naraw forma ta' frodi biex ovvjament qed nifhem li jew ikun hemm claims jew. Daw jgħidulhom crash for cash. Għax imbagħad dak jikklejm immaġini sabiħa dak tip ta' inċidenti u bat jiklejmjaw li weġġaw on per eżempju jew darhom li hija injury illi fl-Ingilterra hemm kwistjonijiet saħħek xi tifittex fuq l-internet fuq whiplash injuries. Issib illi dawk ħafna claims follows ta' dan it-tip biex jikkawżaw dat tip ta' inċident fejn xi ħadd jaqla daqqa minn wara biex imbagħad dan li qegħdin naraw bħalissa letteralment tara motur jidħol apposta ġol jaqbeż fuq il-bonnet tal-karozza, ovvjament joħloq mbagħad hekk tisma' l-mara titkellem ukoll imbagħad tibda tindikalu illi qiegħda tgħid li għandha kamera. Li għandha kamera. Però dawn huma każijiet ma nafx tintaqgħu magħhom Malta intom bħala insurances. Irrid ngħid li qatt ma kellna każ li naf bih ta' dan it-tip, però li jkun hemm inċidenti ta' traffiku fejn xi ħadd jidħol fin-nofs jew xi ħadd jirriversja u mbagħad jibda jgħid illi bil-maqlub kien li xi ħadd daħal ġo fih kellna. U dashcam hemmhekk ċertament tista' tgħin. Però ġifieri l-Ingilterra u f'pajjiżi kbar hekk dat tip ta' scams, dat tip ta' attentat ta' frodi huma komuni ħafna u hija problema kbira li tiswa ħafna flus il-kumpaniji tal-insurance u għalhekk tajjeb li jippromovu dan it-tip ta' apparat. Għalla negliġenza fis-sewqan, taraw etajiet partikolari iktar minn etajiet oħrajn?
Naħseb Francis iktar jista' jitkellem dwar dan, però meta jkollok negliġenza naħseb it comes across the board, tajjeb, ġifieri u għalhekk ċertu l-insurance companies ħafna drabi meta jiġu biex joħorġu pozza tal-insurance hemm ċertu itajiet fejn prattikament iżidu fil-prezzijiet tal-premiums għaliex għandek iktar ċans ta' negliġenza minħabba mux purament negliġenza, pero jkollok forsi nuqqas ta' esperjenza. Għadek tibda, għadek iġib il-licenza, allura għalek ħafna drabi persuni li għadhom żgħar, ġvidak li għadhom biex ngħidu hekk jibdew il-ħajja fil-ħajja tas-sewqan. Għadhom kemm jibdew jisuqu, għadhom kemm ġabu l-liċenza tas-sewqan, ġeneralment jispiċċaw ħalsu naqra iktar. Għaliex nuqqas ta' esperjenza ovvjament ma tgħinekx. Però wieħed ukoll jistaqsi għalfejn jeħelbis iż-żgħir għaliex imbagħad għandek sitwazzjonijiet oħrajn fejn għandek nies li ilhom isuqu imbagħad imma ir-regoli ma jafuhomx naf isuqu bil-mod fuq il-lejn ta' barra, jaqbżu ċertu direzzjonijiet ta' traffiku, irrispettivament hekk jaqbtu jew ma jaqbtux. Ġifieri daw ma jaħbtux imma iġelu l-min jaħbar. Jew min isalli fit-triq. L-assigurazzjoni hija bbażata fuq statistika sewwa, ġifieri statistikament m'hemmx dubju illi iż-żgħażagħ kif semma Adrian jaħbtu iktar u meta jaħbtu jkollhom inċidenti daqsxejn iktar serji. Ma jfisser mertu ta' nuqqas ta' esperjenza, mhux kwistjoni. Huwa mhux biss nuqqas ta' esperjenza, u anke t-tip ta' ħajja li żgħażagħ ovvjament jgħixu għax jidumu iktar bil-lejl, forsi jxorbu iktar huma esposti għal sewqan fid-dlam, ġifieri hemm fatturi oħrajn meta saru studji f'dan is-sens dawn l-affarijiet ħarġu, però nuqqas esperjenza huwa fattur. Illum kompaniji tal-insurance ukoll qed joffru possibilità lil żgħażagħ illi lesti li jsuqu biktar galbu, biktar attenzjoni, il-possibilità li jħallsu premium inqas billi tgħin it-teknoloġija wkoll hawnhekk hawn devices apposta li jeħlu fil-vettura illi daw jimmonitorjaw l-speed ta' kif wieħed isuq u anke t-tip ta' sewqan li jsir. Ġifieri il-kompanija tal-assikurazzjoni huma konxi li mhux kull żagħżugħ huwa sewwieq ħażin, hemm min jipprova jsuq tajjeb u dawn għandhom jiġu premjati. Però kif qed tgħid inti kont għaw ġenerazzjoni ta' nies, forsi tal-età tiegħi jew anke ikbar, illi it-tagħlim fis-sewqan u forsi draw isuqu f'toroq li kienu iktar binqas traffiku u forsi li kienet iktar komdu l-issu, allura jinjoraw ċertu regoli. U r-realtà hi li sa ftit snin ilu kien hemm iktar laxkezza fit-triq ġifieri. Ekku. U r-realtà hi kif ħassolvija dik il-problema? Bl-edukazzjoni huwa tajjeb li jkun hawn programmi bħal dawn u forsi anke programmi oħra fejn ir-regoli jiġu spjegati u bl-enforcement. Jiġifieri hemm bżonn u din xi ħaġa l-assoċjazzjoni tagħna ilha tħambaq fuqha, hemm bżonn ta' iktar enforcement. Min jikser ir-regola għandu jinqaba'. Adrian, finalment aħna bdejna d-diskursata ta' nitkellmu dwar daw l-Imbirkin dashcams. Inti, ovvjament l-assoċjazzjoni nifisha tkellimtu dwar il-fatt li din għandha tkun sistema formalizzata. Kif għandha tkun formalizzata? Ġifieri tara li għandu bżonn ikun hemm leġiżlazzjoni, għandu tkun mandatorja li tinstalla dashcam fuq il-dashboard tal-karozza tiegħek? Le, li tkun mandatorja ma naħsibx li għandna naslu sem tajjeb, però għandu jkun hemm proċessi formalizzati, ġifieri formalizzazzjoni ġifieri jfissru illi ovvjament tissir skont ir-regoli skont il-liġi, tajjeb, ġifieri inti semmejt iktar kmieni hemm il-liġi ta' data protection, iva, ġifieri mhux il-każ li inti taqbad tiffilmja tajjeb lin-nies f'nofs it-triq kif ġiġi. Mhux kwistjoni ta' name and shame. No, it's not name and shame, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar il-privatezza tal-persuna xorta tkun salvagwardjata, però il-proċess għandu jkun ukoll formalizzat. Ġifieri jekk inti tinduna b'xi ħaġa illi hija irregolari fis-sewqan, tajjeb, u tħossok responsabbli biżżejjed biex tagħmel il-parti tiegħek biex tgħin il-pulizija, għandu jkollok il-proċess biex inti fejn indunajt li jagħmel ħażin tapplowdja dak il-film tiegħek f'sistema li mhijiex aċċessibbli għal kulħadd, tajjeb għax mhijiex qiegħda hemmhekk biex kulħadd jqasqas fuq dak u jqasqas fuq ieħor. Jiena rajtek hemm u jiena rajtek law. Tajjeb però tmur f'sit speċifiku, issa kux social media jew website, whatever, tajjeb, però hekk jista' jkun sit li tkun imħadma minn ċertu awtoritajiet li kollhom aċċess għalija huma biss. Iddiskutejtu għadin mal-Pulizija, Transport Malta. Għadin fil-proċess biex nibdew diskussjonijiet fil-fatt, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar l-idea qiegħda tiġri, naħseb dak l-intervista li kien hemm fil-gazzetti lokali għenet ħafna biex tkompli tqajjem l-arfin dwar dan is-suġġett. Mhijiex xi ħaġa kompletament ġdida fl-Ewropa, ġifieri hija sistema li bdiet tintuża mhux ħażin f'ċertu pajjiżi, ġifieri u ma narax għalfejn le f'Malta. Adrian Francis, grazzi ħafna, l-odwa tajba lilkom u l-ġurnata tajba, nittamaw li ma ssibux daqstant problemi fit-toroq.